F'dak li tħabbar il-bieraħ, il-proposti tant kienu vagi li m'għamlux distinzjoni bej reklamar veru tal-art li huwa l-estensjoni ta' xtut eżistenti. Kif diġà għamilna hawnhekk stess u l-imsida Marsa Skala ta' Slema li jkunu proġetti tal-infrastruttura. Barra minn hekk qegħdin jissemmew ħafna postijiet fejn sar dat tip ta' żvilupp. Bħal pereżempju l-Olanda, Dubai, Miami, Hong Kong, imma dak li mhuwiex qed jissemma huwa li dawn huwa postijiet kollha ta' baħar baxx jew marshlands laqqas baħar propju art taħt l-ilma li huwa faċli biex inti tiddrejnja u tużaħ bħala art reklamabbli, mhux bħal Malta fejn għandna problemi kbar peress li l-ilma huwa fond. Il-problema hija din inti meta jkollok proġett ta' reklamazzjoni tikun project driven, ġifieri huwa l-proġett minnu nnifsu li jirrikjedi li jkun hemm reklamazzjoni tal-art. Issa f'dal każ il-gvern mixi bil-maqlub qed jgħid aħna għandna ħafna erja superfiċjali ta' baħar li hija ikbar mill-erja superfiċjali ta' art. Isma'w xi ħadd li interessat jagħmel xi żvilupp fuq l-erja tal-baħar permezz ta' reklamazzjoni u minnu interessat jgħidilna x'irid jagħmel u fejn. F'dal każ donnu l-proċess huwa bil-maqlub isma' aħna lesti biex nikkonsidraw reklamazzjoni tal-art qed jgħid il-gvern. Għajdunna fejn tridu u xi tridu tagħmlu mbagħad nikkonsidraw. Dan qed ngħidu għax diġà saru żewġ studji ġew kummissjonati fil-passat l-aħħar wieħed fl-2007 dak li jgħidu l-Scott Wilson Report li sewwa lill-pajjiż €5,000,000. Tajjeb, u b'dan l-istudju ħareġ biċ-ċar kemm il-proġett tal-reklamazzjoni tal-baħar mhux fattibbli, tajjeb, bod mill-aspett ambjentali u anke mill-aspett ekonomiku.